Maxine Cicluna għandha 28 sena u hija gradwata bħala inġinier mill-Università ta' Malta. Malli ħarġet mill-Università bdiet taħdem bħala inġinier tal-ajruplani mal-kumpanija Lufthansa. Xogħla hu li toffri l-għajnuna lil dawk intiżi fl-operat mekkaniku. Tibda xogħla ferm qabel jasal ajruplan fil-hangar. Tibda tippjana dwar dak li jkollu bżonn l-ajruplan. Mhux kull ħaġa li ħassib hija diġà miktuba fil-ktieb. Allura nidħlu aħna nanalizzaw il-problemi, nagħmlu rapporti u anke nġibu repairs u informazzjoni speċifika ma' dak il-każ li jkollhom bżonn. Maxine mhix l-unika inġinier tal-ajruplani. Iżda hija l-unika Maltija li rnexxielha żżewweġ il-mużika u l-inġinerija permezz tal-linja tal-ajru Lufthansa. Tirrakkonta kif is-sajf li għadda rat artiklu f'rivista tax-xogħol li kien jirriklama l-orkestra tal-linja tal-ajru. Applikat biex tidħol preparata għall prova u sa Settembru kienet Frankfurt. Illum il-ġurnata hija parti mill-Lufthansa Symphony Orchestra, magħmula minn 60 mużiċist minn madwar id-dinja. Maxine temmen li hemm rabta bejn il-mużika u l-matematika. Mechanical engineering huwa bbażat fuq physics u maths. Issa, it-teorija tal-mużika fl-opinjoni tiegħi dejjem għandha aspett qawwi ta' mezz. Jiġifieri għalkemm inħarsu qifna lej il-mużika bħala arti biss, naħseb illi hemm dak l-aspett ta' xjenza wkoll ġo fih. Il-Lufthansa Symphony Orchestra magħmula minn membri mill-erba' arkejjen tad-dinja u din hija sfida minnha nfisha. Jorganizzaw numru ta' kunċerti fis-sena. Jiena l-unika Maltija, nitla' għar-rehearsals war kunċerti. Ħafna mix-xogħol nagħmluh id-dar waħedna għax inti meta għandek 60 mużiċist minn diversi partijiet mid-dinja u mill-Ewropa ma tistax tlaqqahom spiss. Maxine tistqarmana li l-aktar stil li joġobha huwa dak barokk u ma narawiex kombinazzjoni u għal-aktar stil li jikkonforma mal-gosti matematiċi tagħha. Toġobha wkoll il-lingwa dik universali. Għax il-mużika finalment taqqat kollox hija lingwa internazzjonali. F'Malta, Maxine tkompli tajn fil-manutenzjoni tal-ajruplani iżda anke fid-daqq mal-Malta Youth Orchestra u fit-tagħlim lill-istudenti żgħar tagħha li eżempju ċar ta' kif ix-xogħol u t-talent jistgħu jikkumplimentaw lil xulxin.